Xtaqt minn għandek il-reazzjoni tiegħek għat-tibdil imħabbar illum fil-kabinet. Dana jfisser illi l-pariri kollha li tajt il-Prim Ministru jiem il-backbench kienu kollha pariri validissimi u kellhom jiġu implementati ħafna qabel biex ma ngħaddux lil dan il-poplu Malti minn sofferenza inutli u bla bżonn. Imma minħabba l-ebbusija tar-ras u l-egoizmu tajjeb għaddejna lil dan il-poplu, inkluż lili fl-aħħar mill-aħħar, minn ħafna dbatija inutli. Dan ifisser ukoll li llum hija l-ġurnata fejn Malta ġiet dikjarata oligarkija u mhux aktar demokrazija. Franco, fil-mezzi tax-xandir qed jiġi rapportat li qed titlob għar-riżenja ta' Lawrence Gonzi għaliex. Ekku, naqbel għax Lawrence Gonzi kellu jirriżenja meta m'għaddix ir-referendum tad-divorzju, ebda Prim Ministru fid-dinja f'demokrazija m'għandu dritt jivvota kontra r-reda tal-poplu u b'arroganza kbira jagħmel dikjarazzjonijiet bħal dawk li qal isma' il-Parlament għandu jirrispetta id-deċiżjoni tal-elettorat bħalli kieku kien ikbar mill-Parlament, ebda Prim Ministru mhu ikbar mill-Parlament. Tajjeb u dik hija dikjarazzjoni ta' arroganza enormi, il-Prim Ministru għandu jirriżenja, kellu jirriżenja dakinhar, u llum fil-waqt li ddikjara stat oligarkija naħseb li d-demokrazija f'Malta spiċċat u għandu jirriżenja. Franco, jekk jintalab vot ta' fiduċja fil-gvern, kif tivvota? Kontrih. Ifisser? M'hemmx dubju illi jiena m'għandix ebda fiduċja f'Lawrence Gonzi bħala Prim Ministru u għandu jsejjaħ elezzjoni f'Marzu mal-Kunsilli Lokali. Informajtu dan fil-ġranet li għaddew, hemm xi ħaġa ħażina ħafna f'dan il-gvern, hemm nies li jmanipulaw minn mara l-kwinti, hemm nies li qed jorkestraw xibka ta' ħażen, jiġifieri evil, tajjeb u naħseb illi Lawrence Gonzi għandu ħess ukoll tedej u jmur għall-elezzjonijiet.